Smith u Tori Kelly huma l-aħħar żewġ artisti li kien ikkonfermati li se jiġu f'pajjiżna biex jagħtu spettaklu mużikali fl-Isle of MTV. Il-band Amerikana Echo Smith kisbet l-ewwel suċċessi tagħha fl-2014 bid-diska Cool Kids, diska li fuq YouTube rewa aktar minn 40 miljun persuna. Mumenti wara l-aħbar fuq Twitter Echo Smith kitbu li huma eċitati ferm għal dan il-kunċert f'pajjiżna. Tori Kelly kisbet l-ewwel suċċessi tagħha fix-xena mużikali permezz ta' kanzunetta cover version. Wara bdiet tikteb u tikkomponi l-kanzunetti buħud minnhom għamluha mal-aqwa 10 diski fuq l-iTunes Pop Chart. Sentejn ilu ħarġet id-diska Dear No One li fuq YouTube rawa kważi 14 miljun persuna. L-ewwel album tagħha se joħroġ aktar tard dan ix-xahar. Għall-Isle of MTV li se jsir fis-7 ta' Lulju se jkun hawn ukoll Jason Derulo, Martin Garrix u Jazz Glynn.